Bonġu li kulħadd u nixtieq nirringrazzjakom tal-ilqajtu l-istadina tagħna sabiex tiġu għal din il-konferenza tal-aħbarijiet sabiex inħabbar u nispjega il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar ir-referendum dwar il-kaċċa. Nixtieq insellem ukoll il dawk li qegħdin isegwuna minn djarhom għal din il-konferenza tal-aħbarijiet. Hekk kif tħabbret id-data tar-referendum dwar il-kaċċa nhar it-tnejn il għaddew, jiena tajt istruzzjonijiet lill-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista sabiex jibdew minnu fih jiddiskutu il-kwistjoni tal-referendum dwar il-kaċċa. L-istrutturi tal-partit iltaqgħu, iddiskutu u ħadu deċiżjoni li ser inħabbar illum. Aħna nilqgħu ir-referendum bħala l-ogħla forma ta' espressjoni demokratika. Il-referendum huwa possibbli għaliex f'pajjiżna għandna liġi illi daħħal il-Partit Nazzjonalista li tagħti dritt li l-poplu Malti jiddeċiedi jekk iridx ineħħi liġi. Dan id-dritt ser jintuża għall-ewwel darba fil-11 ta' April fir-referendum dwar il-kaċċa. Il-kaċċa fir-rebbija tista' ssir hawn Malta għaliex il-Partit Nazzjonalista innegozja mal-Unjoni Ewropea biex permezz ta' deroga mill-liġi Ewropea il-kaċċa tkun tista' titħalla ssir fir-rebbija b'mod limitat u kontrollat. Dan ġie negozjat qabel sħubija u ddefendejnieh anki wara sħubija. Saħansitra fil-Qorti Ewropea illi f'sentenza li tat ftit ta' snin ilu ddeċidiet illi f'Malta tista' issir kaċċa fir-rebbija sakemm issir b'mod limitat u kontrollat. Għaliex innegozjajna din id-deroga aħna fil-Partit Nazzjonalista? Għal żewġ raġunijiet. Għamilna dan biex meta pajjiżna jiddeċiedi irid jissieħeb fl-Unjoni Ewropea, fir-referendum li għamilna 12 sena ilu, ma nħallu lil ħadd barra, lanqas lil kaċċaturi. Irrid infakkar illi l-Partit Laburista u Joseph Muscat fuq quddiem nett kienu bis-saħħa kontra sħubija u fil-fatt ir-referendum għadda bi ftit 53% biss. Allura jien nistaqsi u nixtieq impoġġi lil kulħadd din il-mistoqsija sabiex jirrifletti fuqha. Kieku aħna ma ġibniex id-deroga, illum konna nkunu membri tal-Unjoni Ewropea? Jista' jkun. Jista' jkun. Imma r-riskju li nibqgħu barra mill-Unjoni Ewropea minħabba l-kampanja illi għamel Joseph Muscat u l-Partit Laburista kien kbir wisq. U kien riskju li nibqgħu barra mill-Unjoni Ewropea illi aħna fil-Partit Nazzjonalista ma ridniex nieħdu. Għalhekk innegozjajna id-deroga dwar il-kaċċa fir-rebbija. Però innegozjajna d-deroga dwar il-kaċċa fir-rebbija għal raġuni oħra li fil-fema tiegħi hija saħansitra aktar importanti. Ridna nsibu bilanċ f'dan il-pajjiż bejn il-ħarsien tal-ambjent u kaċċa limitata għaliex nemmnu li fis-soċjetà tagħna m'għandux kollox ikun jew estrem jew ieħor, jew abjad jew iswed, jew ħafna jew xejn. Imma għandu jkun hemm bilanċ bejn l-interessi differenti ta' min hu favur l-ambjent u ta' min għandu id-delizzju tal-kaċċa. Dak li ridna. Għalina, iva, kulħadd għandu jkollu l-possibilità li jiprattika d-delizzju tiegħu sakemm ma jiksirx il-liġi. U l-bilanċ sibnieh. Tant sibnieh il-bilanċ illi ħadd, nirrepeti, ħadd qatt ma qajjem il-kwistjoni ta' referendum dwar il-kaċċa taħt Gvern Nazzjonalista għax kien hemm bilanċ ġust. Jiena kont parti mit-tim ta' negozjaturi illi innegozja id-deroga dwar il-kaċċa sabiex inkunu nistgħu nużaw deroga. U wara li tħallna
Jiena insistejt mal-Gvern Nazzjonalista ta' dak iż-żmien illi dak li wiegħed lill-kaċċaturi għandu iżomm miegħu. Għaliex għalija meta tagħti il-kelma trid iżomma. Din hi s-sitwazzjoni li ħallejna aħna qabel ma nbidel il-Gvern. Għaliex allura wasalna għal referendum? Fil-fema tiegħi ma kellniex għalfejn naslu sawn. Ir-referendum tqajjem biss taħt Gvern Laburista għaliex Joseph Muscat kisser il-bilanċ li konna sibna aħna. Sempliċiment biex jirbaħ il-voti, biex jirbaħ il-kaċċaturi, għall-opportunizmu politiku tiegħu. Dan ir-referendum ser isir għaliex Joseph Muscat uża lill-kaċċaturi kif uża bosta setturi oħra fis-soċjetà tagħna, inkluż l-ambjentalisti. Għal bosta snin irrid infakkar, il-Partit Laburista xewwex kemm felaħ lill-kaċċaturi kontra d-deroga għalli mhix biżżejjed, kontra l-Partit Laburista u kontra l-Partit Nazzjonalista. Xewwex kemm felaħ. Dan wassal biex ħafna kaċċaturi ivvutaw għall-Partit Laburista u malli tela fil-Gvern kien hemm numru żgħir ta' kaċċaturi li ħassew li jistgħu jagħmlu li jridu. Għax issa hemm il-Gvern tal-Labor, allura nistgħu nagħmlu li jridu. Terġa' il-Gvern Laburista kisser is-sistema ta' infurzar li konna bnejna aħna, dik li jgħidula l-ALE, is-sistema ta' infurzar tal-pulizija. U bekk ta' lokal ħafna abbużi kontra l-ambjent. Abbużi illi ma kinux jitħallew taħtna. Tinija l-verità sagrosanta fuq dan il-referendum. U għalhekk bdew jinġabru il-firem biex isir referendum. Għax Joseph Muscat uża lill-kaċċaturi, xewwixhom kontra d-deroga, xewwixhom kontra l-Partit Nazzjonalista, ħadilhom il-vot, u issa ser imur jivvota hu stess għall-istess deroga li ġibna aħna. Joseph Muscat se jivvota għad-deroga li ġibna aħna. U llum il-kaċċaturi mhux ser jagħtihom aktar, talli jistgħu jitilfu anki dak illi ġabilhom il-Partit Nazzjonalista. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Kif għadt fuq talba tiegħi din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista laqqa lill-istrutturi tiegħu. Iddiskutejna fid-dettall u ħadna deċiżjoni dwar ir-referendum. Aħna maħniex Partit Komunista illi jaqbadu jiddeċidi l-kap għal kulħadd. Aħna Partit Demokratiku, l-ewwel niddiskutu u wara niddeċidu kif wieħed jistenna minn partit tassew demokratiku. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija li la darba d-deċiżjoni fir-referendum hija fidejn il-poplu u mhux fidejn il-politiċi, għandu jkun il-poplu illi jiddeċidi b'mod liberu mingħajr ma jiġi influenzat mill-partiti politiċi. Għaldaqstant, il-Partit Nazzjonalista ser iħalli lil kulħadd liberu sabiex jivvota kif jixtieq. Dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista mhux ser jikkampanja fir-referendum, u anzi ser jagħti spazju lil kulħadd fuq il-mezzi tax-xandir tiegħu sabiex ikunu jistgħu jesprimu il-fema tagħhom kemm favur kif ukoll kontra. La darba l-aħħar kelma issa hija fidejn il-poplu, l-Partit Nazzjonalista iħeġġeġ lill-poplu Malti sabiex joħroġ jivvota biħġaru. Jeżerċita d-dritt tal-vot u l-obbligu wkoll ċiviku tal-vot u jivvota kif jixtieq. Fil-fema tagħna dan id-dritt għandu wkoll jingħata liż-żgħażagħ illi għalqu is-16-il sena. Għaliex iż-żgħażagħ se jkunu hawnhekk warajna. Jekk Joseph Muscat tassew jemmen illi żgħażagħ ta' 16-il sena huma kapaċi jivvutaw għal kunsilli lokali u tajnihom il-vot, allura suppost illi jemmen ukoll illi huma kapaċi jivvutaw fir-referendum. Issa
ser inkunu nafu kemm tassew Joseph Muscat jemmen illi żgħażagħ ta' 16-il sena għandu jkollhom id-dritt tal-vot. Irrid nagħmilha ċara minn issa li il-Partit Nazzjonalista ser jirrispetta ir-riżultat tar-referendum ikun xi jkun, kemm illum kif ukoll meta jkun fil-gvern. La darba din hija l-pożizzjoni tal-partit, ovvjament tqum il-kwistjoni ta' kif jien, il-kap tal-partit, ser nivvota personalment. Jiena nemmen illi anki meta partit politiku jieħu pass lura, il-poplu għandu dritt ikun jaf x'jaħsbu il-mexxejja tiegħu, inkluż kif ser nivvota jiena, għaliex jiena minix ċittadin kwalunkwe ma jiena kap ta' partit politiku. U naqbel illi kulħadd għandu dritt ikun jaf fejn qiegħed miegħi. Il-pożizzjoni tiegħi hija din. Jien mhux kaċċatur. Inħobb l-ambjent u nħobb l-annimali. Imma jiena kont personalment involut fin-negozjati. Jiena kont involut biex pajjiżna jakkwista id-dritt illi juża id-deroga sabiex tkun tista' ssir il-kaċċa fir-rebbija b'mod limitat u kontrollat. Din id-deroga ma ġabiex Joseph Muscat, din id-deroga ġibni aħna u din id-deroga ġibta jien ukoll. Wara li ġibniha, jiena din id-deroga iddefendejta kemm hawn Malta kif ukoll fi Brussell. Għamilt dan għax għalija il-kelma hija kelma u ma tmurx lura minnha. U meta jiena ngħid li rridu nibnu politika onesta, huwa proprju dan illi nfisser, illi trid tkun onest ukoll mal-kelma tiegħek. Għaldaqstant, konsistenza ma' dan, fir-referendum jiena se nivvota favur id-deroga li tippermetti kaċċa limitata u kontrollata fir-rebbija. Jiena se nivvota favur id-deroga li ġibna aħna stess għaliex jien konsistenti. Joseph Muscat ser jivvota favur id-deroga li ġibna aħna wara li xewwex daqstant kontrija għaliex huwa opportunist. Il-fatt li jien se nivvota favur id-deroga ma jfissirx li jiena favur l-abbużi kontra l-ambjent. Bil-maqlub. Jiena favur id-deroga propju għaliex f'pajjiżna rrid nara staġun tal-kaċċa fir-rebbija kontrollat u limitat. Il-kaċċaturi li jagħmlu ħniżrijiet mhux ser isibu l-ebda kien fil-Partit Nazzjonalista taħti. Anzi, la ser isibuh illum u lanqas meta nkunu fil-gvern. Din hija l-pożizzjoni personali tiegħi. U min qiegħed norbot lil ħadd biha. Però huwa xieraq kif għadd illi kulħadd għandu jkollu id-dritt illi jkun jaf jien x'sar nagħmel u fejn qiegħed miegħi. Jiena nawgura li issa li l-partiti qalu tagħhom jieħdu pass lura b'sens ta' responsabbiltà u jħallu lin-nies jivvutaw bl-akbar libertà kif jixtiequ.